Fl-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja jintqal kif kien hemm żewġ kumpaniji reġistrati f'Dubai bl-isem ta' Sara FZCO u Shamsal Sara FZCO illi kellhom kontijiet fil-Bank Pilatus u li minnu kienu jagħmlu ħlasijiet barra minn Malta. Is-sidien ta' Sara FZCO huma żewġ titfal tal-President tal-Azerbajġan Lejla u Arzu Alijeva. Is-sidien tal-kumpanija Shamsal Sara FZCO huma Nijat u Tale Hejdarov u lied il-Ministru Azeri Kamaladin Hejdarov. Kollox jindika li l-Ministru Hejdarov beda jwaqqaf kumpaniji f'Malta ftit wara żjara ta' Joseph Muscat, Keith Kembri u Konrad Mizzi fl-Azerbajġan f'Novembru 2014. Hejdarov hu magħruf illi għamel kemmxiet kbar ta' flus bħala Ministru Azeri. Hejdarov huwa meqjus bħala l-aktar persuna sinjura fl-Azerbajġan wara l-familja Aliyev. Għal ħafna snin kellu l-kariga ta' Chairman tal-Kumitat tal-Istat Azerbajġani responsabbli mid-dwana. Dejjem ġie allegat li minn din il-kariga Hejdarov wassal biex ikkontribwixxa għal kultura sistematika ta' korruzzjoni fejn jidħol l-operat ta' dwana u tal-kummerġ barrani, kif ukoll ġew stabbiliti monopoli li għandhom x'jaqsmu l-esportazzjoni u l-importazzjoni. Il-President tal-pajjiż Ilham Aliyev ħatar lil Hejdarov bħala il-Ministru għas-Servizzi tal-Emerġenza. Dan il-Ministeru flimkien ma' responsabilità tal-Awtorità ta' Dwana żviluppaw bħala bażi tal-imperu ta' Hejdarov. Il-Ministeru għas-Servizzi tal-Emerġenza mhuwiex biss responsabbli mid-diżastri naturali jew sitwazzjonijiet oħra ta' emerġenza fl-Azerbajġan. Il-Ministeru ta' Hejdarov jikkontrolla wkoll attività oħra li għandha x'taqsam mas-sigurtà interna tant li l-istess Ministeru għandu speċi ta' qawwiet armati speċifikament imqabbda mal-Ministeru konċernat. Settur li jirendi ammonti kbar ta' flus jirriżulta li huwa responsabilità tal-Ministru li jmexxi Hejdarov biex tkun assigurata s-sigurtà waqt xogħlijiet ta' kostruzzjoni. Il-belt kapitali Azerbajġana Baku ilha dejjem minn attività qawwija ta' kostruzzjoni u skont dokumenti żvelati mill-Wikileaks jingħad illi Hejdarov abbuża mill-kariga tiegħu ta' Ministru biex jikseb flus minn dawn il-proġetti ta' kostruzzjoni fl-isfond ta' teddid li jiġu sospiżi xogħlijiet għal raġunijiet ta' sigurtà.